Merħba, jina Mario Xvireb, il-programm huwa Ras Imbras. L-lum jum id-Duluri tibda wkoll il-ġimgħa tal-ġimgħa l-kbira, perjodu dan li fih ħafna Maltin jirriflettu dwar l-isfidi li jkollhom f'ħajjithom, l-isfidi wkoll li xi kultant tippreżentalhom il-ħajja f'saħħithom. Illum ħanlaqgħakom ma' l-ewwel pazjenta li qattexet f'appartament li pprovda puttinu. Pazjenta tal-kanċer meta kienet tifla kellha 12-il sena, llum għandha 30 sena, għaddew 18-il sena. Kienet telat mal-familja tagħha minn tal-ewwel letteralment kienet. Miegħi Corinne Paċ. Grazzi tal-li ġej tal-programm. Irrakkunta li ftit l-istorja tiegħek, Corinne. Mela, jiena kif għadt illum għandi 30 sena. Meta kelli 12 sena ormai għaddew daqsxejn żmien mhux ħażin. Kont diagnosed b'cancer, kelli lymphoma u dak iż-żmien konna St. Luke's l-isptar, insomma, konna tħallna minna testijiet u wara qaluli l-2006 iva. U kienu qaluli li parti mit-trattament se jkolli nagħmlu l-Ingilterra. Ovvjament tieħu qata jien anke għandi uħti kbar minni dak iż-żmien bl-eżamijiet u bl-iskola u kollox. Speċa ħanħalluha warajna. Dbatija mhix ftit. Imma mbagħad ikollok il-puttinu li huwa raġġ ta' tama jiġi jgħidlek ħanara kif nista' ngħinek. Kien għadu jibda dak iż-żmien iva, kien għadu fil-bidu tiegħu. Ovvjament ma kienx hemm il-fondi li hemm illum, ma kienx hemm l-awareness, il-budget, però n-nies kienu ġifieri diġà kien hemm Angel, Reni u dak iż-żmien kien hemm Dr. Calvania wkoll, n-nies kienu diġà l-anġli li huma llum u diġà kienu jippruvaw joffrulek dak kollu li jistgħu jagħtuk. U konna nsertajna 3 familji tilgħin l-Ingilterra fl-istess żmien. U qalu mela issa l-opportunità nippruvaw bil-ftit fondi li rnexxinna niġbru nikru l-ewwel flat. U krewna flat, insomma konna 3 familji noqogħdu fl-istess flat, mhix ovvjament l-iktar ħaġa komda, imma fl-istess flat, 3 familji, kien 3 bedroom iva. L-istess spazju. Eżatt. Kien kellha diffikultajiet tagħha ovvjament u minn hemm ma kien l-ewwel pass għalihom. Ġifieri għalina xorta kienet tajba anke li għandek komunità ta' familji oħra miegħek, kien hemm żewġ tfal oħra, ġifieri tagħmel kuraġġ li xulxin ukoll nimmaġina anke l-ġenituri ovvjament għax it-tfal tkun għadek żgħir inti fil-verità aktar moħħok kif ħanaddi l-ħin, craft, slop, television. Però inti kellek 12 sena ma kontx tifla żgħira, ġifieri kont taf eżattament, jew jekk mhux eżattament ma kont taf kanċer xi fisser u xi tifisser. Kif kont tgħix dak il-mument tiftakar? Meta qaluli fil-fatt qas kienu rridu jgħiduli fil-bidu il-papa ma rridx li jgħiduli biex ma naqtax qalbi. Però mbagħad niftakar oħti ta' innoċenti li kienet ovvjament żgħira kienet qaltilhom qudiemi qaltilhom jiena smajt mill-iskola li hawnhekk cancers ikun hawn f'dil ward. Mbagħad dort fuq ommi għedtilha xiġifieri vera, speċi qalt li tħallix il-kelma tbeżżak, qalt li qalulna hemm treatment u xorta ħatgħaddi. U mbagħad għamilt kuraġġ, ovvjament il-biża' hemm tkun, id-dbatija hemm tkun, però kif qedlek ta' tfal huma dak li jippruvaw jagħmlu puttinu. Jaljenawk, iġibulek anke sa dak iż-żmien qed ngħidu mhux bil-fondi tal-lum, ma jekk hu Easter ħajġibulna kollha l-Easter eggs u inti bħala tifla tgħidilha mnalla kont l-isptar illum għax insertajt l-Easter eggs, qed tieħu pjaċiru u computers u PlayStations u kull ma jistgħu kienu jaqduna. Kemm dok l-Ingilterra? L-Ingilterra aħna minna xahar u ftit. Fil-verità mhux perjodu twil meta mhuwiex perjodu twil, però inti qatt ma tkun taf kemm ħaddum. Għax inti titla' ikollok ovvjament il-protokoll, ikollok idea, però ovvjament il-komplikazzjonijiet li jinqalgħu ma tistax tkun taf. Fil-fatt l-ewwel ġimgħa li tlajna kellna l-ewwel komplikazzjoni u qalulna li ħanibda treatment ġimgħa wara għax kelli pereżempju xi demm baxx jew ma kontx daqshekk lesta lih. Allura inti minn għalik illi ħatibda u ħatispiċċa dik il-ġurnata u qatt ma taf. X'ġara wara? U mbagħad għamilna dawk ix-xahar l-Ingilterra. Ġejna lura komplejt it-trattament hawn Malta u nirringrazzja l-Alla iva wara li lestejt it-trattament u għaddew għamil sentej b'kollox. Qaluli li I'm in remission u mbagħad ovvjament jibdew jgħaddu snin u aktar dejjem jgħidulek isma' mela illum il-ġurnata jgħiduli speċi ċans tiegħek
huwa daqs li persuna ovvjament taħat kulħadd għandu ċans li jkollu. U komplejt nistudja u komplejt xewqat tiegħi kull ma xtaqt. Graduajt fil-liġi u L-lum avukat. l-lum avukat. Min kienu n-nies li kienu l-iktar qrib tiegħek li jenuk? Min kienu dawk in-nies li kienu ta' support u li stajt isserraħ fuqhom f'dak il-perjodu? Naturalment ommu missieri l-iktar u uħti miskina li naħseb. Li kixfet kollox fil-verità. Li kixfet kollox. Però huma l-iktar nies li naħseb jiena l-qraba jbatu iktar mill-pazjent fil-verità, speċjalment meta jkunu tfal. Għaliex ovvjament inti qed tħossa xi ħaġa ma jiena qed ngħidha naf illi qed ngħidha ħaġa tinħoss huma jgħidu la min jaf x'inhi tħoss min jaf kemm qed bagħti. U ma sax nimmaġin ovvjament il-ġenituri li jara l-oliedu f'dik is-sitwazzjoni. Mhux lili biss anke li jaraw il-loħti li wkoll qed bagħti kellhom ħalluha warahom, ġifieri baqgħu Malta man-nanna. L-istess in-nanniet ġifieri persuni kollha support system tiegħi l-familja kollha mhux nsemmi għax ninsal xi ħadd. Imma mbagħad għandek il-Puttinu. Il-Puttinu ġifieri mhumiex ovvjament Reni Wangel biss u Dr. Calvania dawk huma ishom n-nies l-iktar ovvjament li qegħdin ixandru u jagħmlu l-ġid huma wkoll fil-kumitat, però hemm in-nurses kollha il-kumitat kollu, fatt il-papa tiegħi qiegħed ukoll fil-kumitat. Il-papa tiegħek ovvjament daħal fil-kumitat ta' Puttinu minħabba l-esperjenza li kellek inti. Hemm ħadd ieħor li forsi meta tiġi f'kuntatt ma' Puttinu taf xi ġifieri, le? Ekku. Mingħajr ma trid tgħin. Hemm ġenituri jiena jimmeraviljawni anke missieri li għadda minn dik it-tbatija kollha u kompli. Hemm ġenituri li anke tilfu l-oliedhom u jibqgħu jgħinu. Kien hemm pereżempju nies li għaddew minn dak kollu tilfuq xorta jridu jibqgħu jgħinu. Kien hemm tfal bħali fil-fatt hemm Martina issa li qiegħda fil-kumitat li għaddiet minn dak kollu istess u xorta tibqa' tgħin, tibqa' tmur, tibqa' ovvjament you relive the experience imminti għalik. Tant huma nies dawn tajbin li taf li qed jagħmlu xi ħaġa minn qalbhom biex jgħinu li kif Anġel issaqsini speċi ta' jekk nistax ngħinhom mal-ewwel bla ebda ħsieb, iva. Puttinu nbidel, Puttinu inti qed tirrakkonta l-esperjenza tiegħek li fil-bidu pratikament kellhom jikru l-appartamenti, illum il-ġurnata għandhom l-appartamenti tagħhom fir-Renju Unit, f'Londra, u mhix l-esperjenza li kellek inti, kontu 3 familji f'appartament wieħed illum il-ġurnata hemm iktar kumdità. Kemm importanti l-ġenerazzjoni tal-poplu Malti? Ħafna. Ovvjament xorta Minajra ma kienux isiru, ovvjament il-prezzijiet biex tikri viċin ta' Londra u ġo Londra huma għas wieħed jgħidhom is-sommu mill-flus. U mill-problema wkoll li inti issa qed jippruvaw jixtru wkoll għax inti biex tikri kif edna ma tafx kemm ħaddum, allura għandek il-problema ta' shortlets, longlets, ma tafx kif ħatikri, ġieli jkollok pereżempju komplikazzjoni jkollok iġġedded. Ma tistax mhijiex fattibbli biex tagħmilha bil-kirji, ġifieri issa li qed jippruvaw jixtru dawn il-postijiet u jkollhom hemmhekk u inti sserraħ rasek, għall-inqas għandek problema taqtala rasa barra li ħadd tiffoka biss fuq li ħadd tissapportja lil uliedek bħala tifel ħadd tiffoka biss illi naqra ovvjament it-tbatija tal-marda biss, imma għandek saqaf fejn toqgħod u għandek komunità miegħek, anke pereżempju kellna problema minnhom nagħtu każ il-friġġ maqsuma bejn 3 familji aħna, kellna morru dejjem joqogħdu jixtru l-ħin kollu biex jaraw għax ovvjament hija limitata. Kellna problema oħra li inti kultant ġieli jkollok bżonn wheelchair għax tkun għajjen ħafna tkunx tiflaħ timxi. Bit-taraġġ iniżluni, tellawni, mhix faċli. Issa dawn huma attrezzati kollha biex anka jgħinu f'daw l-affarijiet li ovvjament ħasbu għalihom Puttinu. Però fadal, ġifieri minkejja li jsiru daw l-affarijiet kollha importanti li jkun hemm lajnuna għaliex il-biċċa tax-xogħol li s-saħħa tal-bniedem ili u jkollok pazjenti minn żmien għal ieħor. Ekku, u Puttinu fil-fatt spiċċa jestendi wkoll għax jisaqsu ħallajnuna anka apparti tfal b'kanċer hemm anke marti ieħor u hekk qed jippruvaw jestendu l-għajnuna tagħhom kemm jista' jkun. Tħossok ma rridx nistema' forsi tgħid li inti m'għaddejx minnha, hawn nies li m'għaddewx minnha, però tħossok ix-xurtjata li għaddejt minnha għax inti llum korim paċli int?
ħafna, anzi ħafna nies qas jifhmu għadi. Inħossni x-xortjata li tqajt ma' dawn in-nies, inħossni x-xortjata li għaddejt minn esperjenza li jagħmlu li faċli kemm jista' jkun u jtuk il-kuraġġ huma malli tidħol m'hemmx ovvjament ikun hemm biki tal-uġieħu hekk, imma il-ħin kollu moħħhom biex jilabu miegħek ġieli tisma' r-reni jixxutja l-blalen u jilabu mat-tfal kollox u soft toys u toys kull ma trid jagħtuk ġifieri. Iva, nħossni li ovvjament bidlet li kif inħares lej il-ħajja u x-xurtjata li tqajt ma' dawn in-nies u ma' nisbih ovvjament minn ġewhom barra, meta tkun sabiħ minn ġew tagħmlek sabiħ minn barra dawn in-nies. Vera, mhux taf xejn kieku ma kienx din l-esperjenza minn tixkur impaċli inti. Żgur. Hemm persuni bħalissa li għaddejjin minn dak li għaddejt inti, hemm persuni li forsi ma jafux li se jgħaddu minn esperjenza bħal din. Il-messaġġ tiegħek lilhom x'inhu? Għal min qed jgħaddi minnha naturalment ngħidulhom għex ġurnata b'ġurnata, araw it-tajjeb ukoll hemm pożittiv fiha kif għadna kemm ngħidu, ġifieri ovvjament hija aħbar kera li tirċievi, però hemm is-sabiħ tagħha wkoll, hemm is-sabiħ li tiltaqa' ma' dawn in-nies, hemm is-sabiħ li jkollok ċertu perspettiva oħra li inti isma' qed tipprova tara is-sabiħ ta' kuljum, dik li jekk issa forsi ħassejt tingiża u weġġajt imma ftit wara qatt nilab u għaddiet u l-ġurnata kellha t-tajjeb u l-ħażin tagħha. Jagħmlu kuraġġ, mhijiex llum ovvjament il-kura waslet ħafna wkoll u mhijiex l-aħħar tad-dinja laqas ovvjament ċert hemm limitazzjonijiet, però hemm futur ukoll. Għal ħafna mit-tfal jidher li 85% illum jgħidu il-persentaġġ. Ġifieri hemm tama wkoll hemm possibilità li wieħed ifiq u jkompli bħajtu. U l-futur tiegħek xi pjani għandek? Sa qiegħda fil-karriera għadni pjuttost nibda xorta nħossni li xi 6 snin issa. Nispera li nkun nista' nkompli anka dejjem xtaqt insir avukat ukoll biex anke nagħmel il-ġid fil-liġi u l-ġustizzja, ġifieri dak li nixtieq. Li nkompli bil-ħolma tiegħi. Ta' 12 sena kont immaġinak hekk? Ta' 12 sena meta kont għaddejja minn dik is-sitwazzjoni, kont immaġina li 10 snin, 18 sena oħra tkun dik is-sitwazzjoni? Kienet waħda mill-affarijiet iva li jippuxjawni isma' inti x'tixtieq issir. Avukat, orrejt, ħassir, issa tara kif tilħaq. U inti f'moħħok bħala tifla ma tgħidx worst case scenario, jiena ngħid ħanilħaq u ħaniġi hawn għax anke jkun hemm eżempju tfal li jkunu diġà laħqu jew iż-żewġ u jiġu wara li jkun għaddilhom u jiġu fil-ward jagħmlu ħafna kuraġġ u tgħid jiena ħankun wieħed minnhom illi ħaniġi lura u ħanejt tara jien irnexxieli. Karin Paċ, grazzi ħafna tal-kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Ras Imbras ikun magħkom kuljum it-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' wara nofsinhar, anke fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi tal-li segwejtuna.